Il-Partit Nazzjonalista qed jieħu rwol proattiv sabiex ikun qrib is-setturi kollha tas-soċjetà. Dan għandu jsir mhux biss issa, iżda anke wara li ngħaddu minn din is-sitwazzjoni li ninsabu fiha, ħalli f'unità nazzjonali noħorġu minn din il-kriżi bl-inqas impatt possibbli. Kliem il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delia waqt laqgħa li kellu mal-MCSD ta' Għawdex fid-dawl tal-isfidi li anke Gżira Awċija qed taffaċċja kaġun ta' din il-pandemija. Laqdiet li ħadu sehem f'din il-video conference kienu l-UHM Voice of the Workers, l-Assoċjazzjoni Awċija tal-NGOs, il-Grupp Universitarji Awċin, il-Gozo Tourism Association, il-Gozo Business Chamber, il-Kunsilli Lokali, id-Djoċesi ta' Għawdex, il-Forum Unions Maltin u l-GRTU għal Għawdex, kollha b'kummenti pożittivi għal fatt li l-Partit Nazzjonalista qed jismagħhom u jkun proattiv. Adrian Delia saħaq li pajjiżna bħalissa qed jaffaċċja realtà ġdida li ġiet fuqna bħal sajjetta fil-bnazzi. Għalhekk flimkien għandna naħdmu biex il-familji Maltin u Awċin isofru l-inqas dannu possibbli u tingħata għajnuna lil dawk l-aktar li qed ibatu. Spjega li Għawdex hija gżira li tiddependi ħafna fuq is-settur turistiku u għalhekk kienet affettwata direttament. Fil-video conference tal-erba' il-kap tal-Partit Nazzjonalista kien akkompanjat mill-Viċi Kap Nazzjonalista David Aġus u mid-Deputat Nazzjonalista Chris Sajt. Il-korpi kostitwiti u l-unions li jirrappreżentaw lil Għawdex min-naħa tagħhom appellaw lill-membri parlamentari Awċin sabiex flimkien jaħdmu favur strateġija għall-futur ħalli jittaffa l-impatt ta' din il-pandemija. Huma appellaw lill-Gvern biex jgħin aktar lin-negozji u lill-ekonomija Awċija. Għalhekk għandu jkun hemm strateġija fejn il-Gvern jinċentiva lis-settur turistiku Awċi permezz ta' sussidju biex wara li tgħaddi din is-sitwazzjoni il-Maltin ikunu mħajra jżuru aktar il-Gżira Awċija. Diversi NGOs Awċin tkellmu dwar il-problema ta' nies spiċċaw bla saqaf fuq rashom u li m'għandhomx flus biex jixtru affarijiet bażiċi bħall-ikel. Dan apparti li sfortunatament qed naraw żidiet fil-prezzijiet ta' dawn il-prodotti. F'dawn l-aħħar ġimgħat il-kap tal-Partit Nazzjonalista kellu laqat ma' diversi NGOs, unions u korpi kostitwiti, fejn Adrian Delia qed jisħaq li l-Partit Nazzjonalista jrid joħloq pjattaforma ħalli laqdiet u rappreżentanti tas-soċjetà ċivili u l-unions ikunu f'armonija bejniethom u ħidmithom tkun iffaċilitata.